Il-gbira duġej għalli tem ħafna li rritiġi jiġi zvelat u bximot jew ieħor rridu naslu għal ġustizzja f'pajjiżna. Dan sostnih il-ġurnalist Marka Milleri f'intervista waqt il-programm Netlife fejn sostna li għatem ħafna affarijiet li rridu niskopru brabta ma' l-iskand li jemim imdahlin fjom membri tal-gvern u politiċi tal-lejber li jamlu il-ħazin u għadhom iżommu postom. Il-gbira duġej ovvjament hemm ħafna ħafna xi oħra kif konna Kif kifet, ġaw kol jiena flow il-kommenti li għamil fuq il-websajt għaj wara li ħriġtom, Rozjen kul min jisa uh, soldat komuni speċi, jjapon. Għifiri, yes. ovvjament għamlet ħafna ħazin, Rozjen, għifiri da ma jnaqqas xejn mil-ħazin taħħa, imma ħatiħor, ovvjament għandu għaffarijiet ħafna iktar ser jimbat, u ġustizja d-dama u tajja plissira ġdan atlet ġurnalista fl-ħar mill-ħar ħabba daw l-affarijiet, ġifiri bċemot jawieħor eventualment rridu naslu għal-ġustizja, għax ma jistax ikun illi jikolna daqseg komponita u komponita. Il-kommenti esklusivi li tal net television Marka Milleri għali u għatajjeb li bditt toħroċ l-evidenza għalix meta joħorġu l-provi, nibdew naraw il-konsegwenzi u nifmu dak li verament għaddej fil-partijt laburista. Marka Milleri għali meta Roberta Belan tazel bħala meċċeja tal-Partit Laburista u għakellu dil ma' Giuseppe Muscat sabiex iżom l sħabu fil-Parlament u insista li dawn u ma' l-istess nies li għet jibqaw jaqbżu għal xurxin sal axħar Daw u ma' obbligati li jaqbżu għal xurxin. Issa obbligati jaqbżu għal xurxin sakemm tant hemm evidenza mbaħt li pubblika illi ma jistawx jibqaw jabżu għaxu l-xin, tan tiġi redikola. Tiġajja redikola, man bat mot eċessif. Wara s-saga ta' Rozien tajjar il-kritika lejn Roberta Bela kienet enormi. Flaħar sijat il-professur Andrew Azzopardi saħa li ċets ma xejn li forewna il-politika ta' servizz kienet saret il-ħnizrija tal-politiċi. Fejn sostna, li għalih dinija krizi politika tsa l-ogħla grat. Ikkummentaw koll-opinjonista Għorġ Vital Zamit illi fuq il-medi soċjalist għar li din s-saga ta' rozjenku tajjar tikkonferma konferma l-istrateġija li jahdem bija il-gvern fejn l-ewel li ċħad kursoja li toħroċ imbat jiprofa jillimita l-ħsara u fl-ħar meta jispiċċa daru mal-ħajt ikun reattiv.